Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Ġusepp u Marija Saliba. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri għad-disa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, għamel li l-Ispirtu Santu jiġi jammar fina u jammilna tempju tal-glorja tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisal tal-flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien minn Miletu Pawlu bagħat isejjaħ lill-presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Meta waslu għandu qalilhom, intom stess tafu kif jien ġibt ruħi kemm domt magħkom minn dakinhar lil fist l-ewwel darba fl-Asja, kif qdejt lil mulej bl-umiltà kollha, bid-dmugħ u bit-tiġrib li fih sibt ruħi minħabba tnassis tal-Lut. Qatt ma bżajt nurikom dak li hu ta' fejda għalikom u nallimkom kemm fil-beraħ u kemm fid-djar u nwissi lill-Lut u l-Griegi li għandhom jindmu u jduru lejn Alla u jemmnu fil-mulej tagħna Ġesu. U issa araw, jien imġiel mill-Ispirtu sejjer Ġerusalem bla ma naf se jgħaddi minn għalija hemmhekk. Naf biss li l-Ispirtu Santu urini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u dbatija. Iżda jien li l-ħajti xejn ma nqisha għażiża għalija jekk mhux biex intemm il-mixja tiegħi u l-ministeru li ħadd mingħand il-mulej Ġesu. Jiġifieri li nagħti xhieda tal-Evanġelju għall-grazzja ta' Alla. U issa jiena naf li intom il-koll li fostkom għaddejt inxandar is-saltna m'intomx se taraw wiċċi aktar. Għalhekk nistqar qudiemkom illum li jien minix ħati tal-ħsara li tistgħu iġġarbu għax jien qatt ma bżajt nurikom dak kollu li Alla irid minnkom. Il-kelma tal-mulej. Slaten tal-art għannu lill-Alla, slaten tal-art għannu lill-Alla. Xita bil-kotra int battu Alla, fuq l-art il-wirt tiegħek u meta kienet bilaċ int ħjejta. Il-poplu tiegħek għammar fija, fit-tjubitek u Alla għal fqajjar ħejjejta. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Imbirek Sidi il-mulej minn jum għal ieħor. Jieħu ħsiebna Alla s-Salvatur tagħna, Alla tagħna hu Alla li salvana, il-mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Alleluja, alleluja. Jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu rifa' għajnejh lejn is-sema u qal: Missier, waslet is-sija, għati glorja lill-ibnek biex l-iben jagħti glorja lilek, bħalma inti tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li inti fdajtlu. Din hi l-ħajja ta' dejjem li jarfu lilek Alla waħdek u veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Jien glorifikajt lilek fuq l-art
billi temmejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. U issa Missier, igglorifika lili għandek bil-glorja li kelli miegħek qabel kienet id-dinja. Jiena għaraft ismek lil bnedmin li inti tajtni mid-dinja. Kienu tiegħek u int tajthom lili u huma ħarsu kelmtek. Issa jafu li dak kollu li tajtni ġej minnek għaliex il-kliem li inti tajt lilli jiena tajtu lilhom huma laqgħuh u għarfuh ta' bilħaq li jiena ħriġt minnek u emnu li inti batni. Jiena għalihom nitlob, ma nitlobx għad-dinja, imma għal dawk li inti tajtni għaliex huma tiegħek. U dak kollu li huwa tiegħi huwa tiegħek, u dak li huwa tiegħek huwa tiegħi, u jiena igglorifikat permezz tagħhom. U jien m'għadniex aktar fid-dinja, iżda huma għadhom fid-dinja u jien ġej għandek. Il-kelma tal-mulej. Din hija parti mit-talba li Ġesu jagħmel fl-aħħar ċena. Kemm huwa kliem sabiħ ta' inkoraġġament. Meta l-ewwel qabel kollox naraw lil Ġesu jitlob għalina. Meta aħna ħossuna fil-bżonn, inħobbu nersqu lejn dawk in-nies li huma eżies għalina u dejjem nirrepetulhom u ngħidulhom itlob għalina, itlob għalija. Għaddej minn żmien jiebes, għaddej minn diffikultà, itlob int ukoll għalija. Il-mulej Ġesu kontinwament iressaq lili u lilek quddiem il-Missier. Ġesu wkoll jirringrazzja l-Missier għall-Apostli għaliex jgħid huma laqgħu il-kelma tiegħi u l-kelma tiegħi hija l-kelma tiegħek. Ejjew aħna wkoll propju f'din in-novena tal-Ispirtu Santu nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu fuqna biex aħna wkoll kuljum fil-ħajja normali tagħna narfu nilqgħu u ngħixu il-kelma li l-mulej waslilna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew nitolbu lill-Alla Missierna biex jibgħatilna l-Ispirtu ta' Kristu irxost u jagħtina d-don tal-intelligenza li bija narfu il-verità. Ngħidu flimkien xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu. Nitolbu biex is-saċerdoti jaqdu bil-fedeltà il-ministeru tagħhom tax-xandir tal-kelma. Nitolbu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu Santu biex il-bnedmin kollha jarfu lilek Alla veru u lil dak li inti bat Ġesu Kristu Siedna. Nitolbu. Nitolbu biex il-morda tagħna jiksbu il-fejqan tar-ruħ u tal-ġisem u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħtihom dak kollu li huwa meħtieġ. Nitolbu. Nitolbu għal komunità kollha tagħna biex il-kol kemm aħna nħossu fuqna l-imħabba ta' Kristu. Inresqulek għalhekk it-tobba u l-infermiera biex huma wkoll jaqdu din is-sejħa ta' imħabba li jint sejjaħthom għalija biex iduru bil-morda, bil-qawwa, bil-kuraġġ u bl-imħabba. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej birek il-familji tagħna
qaddishom f'ismek nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier Qaddis bidu u mudell ta' għaqda u ta' ħajja. Għamil minna il-kol ħaġa waħda kif intu u ibnek Ġesu intom ħaġa waħda sabiex l-Spiritu tiegħek u tal-Iben jagħmilna perfetti fl-imħabba ħalli d-dinja temmen fik. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristus Jiedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Jiedna. U wara li qam mill-imwiet, wera lilu nnifsu bid-djar lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela fis-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr
għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkelmu waħda il-ġisem ta' Kristu. Alla kbir mulejn tal-għaloli.
Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristus Jedna. Nkomplu bit-tħejja tagħna f'din in-novena tal-Ispirtu Santu u l-ħsieb bibliku meħud illum minn bin Sirak u Wadan. Il-mulej ħalaq il-bniedem mill-art, tahom iż-żmien u l-jiem magħduda u tahom seta' fuq kull ma hawn fuq l-art. Libbishom b'saħħa li tixbaħ lil tiegħu u għamilhom skont ġbijatu. Nissel f'kull ħlejqa il-biża' tagħhom u tahom is-seta' fuq it-tajr u l-bejjem. Irċivew użu ta' 5 ħidmiet tal-mulej, qasmilhom id-doni tal-moħħ bħala is-sitt wieħed u bħala s-7 ir-raġuni tat-tifsir tal-ħidmiet tiegħu. Tahom ir-raġuni l-ilsien u l-għajnejn u l-koll widnejn u moħħ biex jaħsbu. L-attività tal-lum tkompli kampanja ta' ġbir ta' oġġetti tal-ikel biex imbagħad jingħatu lill-familji fil-bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdis ta'